Insellmilkom, illum l-4 ta' Lulju nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija minn Dunna u l-Borġ li ġie ordinat saċerdot 11-il sena ilu. Wara kull isem li jissemma fl-Evanġelju tal-lum hemm storja. Storja ta' mħabba, ta' djufija, ta' tradiment u ta' indifferenza. Imma Ġesu xorta għażel lilhom biex ikomplu dak li bedaw. Ma' din il-lista, illum inniżlu l-isem tagħna għaliex lilna wkoll Ġesu sejħilna u għażilna biex inkunu tiegħu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħutejja nibdew il-quddiesa jtolmu maħfra lill-Alla noqqasijiet kollha tagħna. Inti tiftaħ dirajk li mitimbini taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tagħti li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti tmur tfittex in-naġa mitlufa mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inta ġed waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekki li nifsu. Imna l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatina bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, mi jekk jgħixu jisaltam flimkien mal Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġie l-ġuħ fuq l-art kollha tal-Eġittu u l-poplu beda jgħajjat lill-Farawn għal ħobs. U l-Farawn beda jgħid lin-nies kollha tal-Eġittu: Morru għand Ġuseppi u għamlu li jgħidilkom. U kien hemm il-ġuħ fuq wiċċ l-art kollha. U Ġuseppi fetaħ l-imħażen kollha u beda jbieħ lin-nies tal-Eġittu. U l-ġuħ baqa' jafas fuq l-art tal-Eġittu. U kienu jiġu l-Eġittu minn kull pajjiż għand Ġuseppi biex jixtru l-qamħ, għax il-ġuħ kien jafas fuq kull art. U waslu wlied Iżrael biex jixtru l-qamħ flimkien ma' oħrajn li kienu ġew ukoll, għax kien hemm il-ġuħ f'art Kanan. Ġuseppi kien il-gvernatur fuq il-pajjiż u li kien ibih lin-nies kollha tal-art. U waslu Ġuseppi u nxteħtu wiċċhom fl-art qudiemu. U Ġuseppi ra lil-ħutu u għarafhom, iżda ġib ruħu magħhom ta' barrani u kellimhom ibes. U ġarbarhom mill-ħabs għal 3 ijiem. U fit-tielet jum Ġuseppi qalilhom: għamlu dan u tgħixu, għax jien nibża minn Alla. Jekk intom nies sewwa, wieħed minnkom jibqa' magħluq fil-ħabs tagħkom. U intom morru ħudu l-qamħ għall-ġuħ f'darkom. U ġibu lil-ħukom iż-żgħir, imbagħad nemmen klimkom u ma tmutux. U hekk għamlu. U bdew jgħidu lil xulxin: tassew aħna ħatja kontra ħuna, għax aħna rajna d-dieqa ta' qalbu u jitlobna l-ħniena ma tajnieħx widen. Għalhekk ġie fuqna dan l-awċ. U qabes Ruben u qalilhom: ma kontx għedtilkom jiena la tagħmlux ħsara lit-tifel u intom ma tajtux widen u issa demmu jrid jitħallas minnha. Huma ma ntabħux li Ġuseppi kien qiegħed jifhimhom għax bejniethom kien hemm l-interpretu. U dbiet minnhom u beka. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla.
ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Il-mulej jixennen l-fehmiet tal-ġnus, ifixkel ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem. Minn żmien għal żmien l-ħsibijiet ta' moħħu. Flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħlisilhom il-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Għani mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejħa lejh it-tnax id-dixxipli tiegħu u tom is-seta fuq l-ispiriti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostoli huma dawn. L-ewwel xmun li jgħidulu Pietru, uħuħ Indri, u Ġagbu ta' Zebedew, uħuħ Ġwanni, Filippu Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad tradih. Li daw it-tnax Ġesu bagħthom daw l-ordnijiet, taqbdux trik il-pagani u titlux fil-belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn ma l-uffiċċju n-naċ il-mitlufa mid-dar ta' Iżrael. Intom musejrin xandru wejdu li s-salta ta' smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Tifħili lek Kristu. Ekkanna dal-Vanġelu illi naru il-Ġesu qed isejjaħ 12 minn fost id-dixxipli tiegħu. Hekk l-intra l-Lut tgħidilna sejħilhom biex jibqgħu miegħu u biex jibgħatu. L-ewwel biex jibqgħu miegħu. Daw it-tnax talmu mill-iskola ta' Ġesu għal 3 snin u ma kienu f'riġlejn Ġesu jisimgħu il-kelma tiegħu. Il-kelma apostlu kif aħna nafuhom tfisser mibgħut u ma mibgħutin biex ixandru l-kelma. Imma din il-ħaġa mhix biss għalihom, aħna wkoll dik id-dar tal-Mammudija tagħna is-saċerdot li għammidna għamel sinjal fuq widnejna u talab biex aħna niftu daw il-bidnejn jinfetħu ħalli aħna verament nisimgħu il-kelma ta' Alla. U il-kelma ta' Alla nisimgħuha u ngħixuha. Imma barra li jagħmel sinjal tas-salib fuq widnejna, għamel ukoll sinjal fuq fomna. Allura aħna msejħin biex biss nisimgħu l-kelma, allura biex ikunu dixxipli imma wkoll biex iwasslu l-kelma, biex ikunu apostli. Aħna fil-Mammudija tagħna ġejna msejħin biex inwasslu l-kelma lill-oħrajn. Din mhix biss id-dmir ta' saċerdot jew min huwa muallem, imma aħna kull fejn inkunu msejħin biex din il-kelma iwassluha lin-nies ta' madwarna. Forsi llum il-kelma jekk hawn min jgħidlek il-kelma tal-Alla llum m'għadix tott, m'għadix moda. Il-kelma tal-Alla llum għadda żmienha hija xi ħaġa antikwata. Imma le. Il-kelma tal-Alla hija dejjem ħajja. Il-kelma tal-Alla hija dejjem preżenti, m'għandix passat. Għax il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija. U allura aħna fid-dmir li din il-kelma iwasslu għall-oħrajn b'diversi modi.
bl-eżempju tal-ħajja tagħna, b'kelma ta' kuraġġ, b'kelma li inti twassal lil dak li jkun ta' madwarek. Ejjew ma nidejqux li aħna nkunu dawn l-apostli fost il-poplu tagħna, fost in-nies ta' madwarna, fost il-membri tal-familja, mal-ħbieb, fuq il-post tax-xogħol. Ejjew iva nagħmlu kuraġġ. U l-valuri tagħna, l-prinċipji tagħna ma niddejqux iwasslu qudiem l-oħrajn, anke meta nkunu f'minoranza, meta forsi ħanidru korroħ quddiem dak li jkun. Imma l-importanti li aħna dil-kelma nirċievu anke meta mmorru qudies, dil-kelma mhix biss għalina, hija kelma li wasluha l-oħrajn bil-mħabba tagħna, anke mod ta' mħabba li twassal il-kelma. X'inti meta twassal il-kelma lil dak li jkun, qed turi ħaġa waħda, qed turi kemm tħobb lil dik il-persuna, qed turi kemm li trid il-ġid lil dik il-persuna. Għax il-kelma talla hija l-isbaħ rigal li aħna nista' nagħtu l xulxin. Hekk jitolbu mulej biex verament aħna nkunu dawn l-apostli. Nkunu dawn l-apostli li waslu dil-kelma tal-mulej. Illum il-mulej mhux qiegħed fostna b'mod fiżiku. Allura jridu tkunu aħna illi nkunu lit il-ħalq is-saqajn tal-mulej illi waslu din il-kelma lill-oħrajn. Nitolbu mulej biex jgħinna. Jew issa flimkien irresqu t-talbiet tagħna. Ħuti Jeżis ejjew bħala Knisja mwafqa minn Alla għall-ġid tal-bnedmin, irresqu daw it-talbiet tagħna lill-Missier aħna u ngħidu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Għall-Knisja sabiex tħabbar il-bxara tajba tas-saltna fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk li għadhom ma jeżerċitawx il-Minister Sacerdotali rċevew sabiex il-grazzja taħnija ta' Alla tikkumpanjahom fl-għażliet li jagħmlu fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Għal min qiegħed isofri fil-ruħ u l-ġisem sabiex id-dibatija tagħhom maquda mal-pastor ta' Kristu tqaddes u ssaffi lill-Knisja. Nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Għalina li qed nieħdu sehem il-medja tal-kelma u tal-Ewkaristija sabiex il-fidi tkun aktar qawwija mid-djufija tagħna. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Issa nħallu ftit taskiet jekk kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu f'qalbu. Dan it-talb li f'qalbna u dak li jedna flimkien jew irresquh quddiem Mamna Marija waqt li nselmula. Slima għalik Marija, li grazzi memlija l-mulej miegħek. Nbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sagrifiċċju tiegħu tagħkom li kien joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagraw lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna
biex minn jum għall-ieħor nagħmlu opri xirqu il-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sebaw xieraq tassew mulej missil qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk jiġi ħinatuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu maqtajja tal-anġeli ferħbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Marija Alla tal-eżerċti, smutu dak mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs. Rat il-ħajr, qasam tal-iddixxipi tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħal kalċi, reġarat il-ħajr tal-iddixxipi tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt Tiegħek tiegħek mulej, mulej, inxandru bil-ferħa hawn tiegħek. nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira l-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana tolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li jisem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antonio, l-Isqof Joe li jgħinu. Ftakar fil-qaddija tiegħek, ftakar ħutna l-mejtin li raqdu bit-tama tal-qawmien għal-ħajja. Daħħalhom qudiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek, ħena lina l-kol nitolbuk. Għatilna kollu rrit tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp u l-Apostoli l-Qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salġinatek, ikun tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Għaddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisni tolbukum mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, għatikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares li jirfidi l-Knisja tiegħek, għati jaslimu laqda li jintrid fija.
intejxu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Lui Ġesu Kristu bħala l-ħaj, u tijek minnek il-missir, il-ħidma ta' Spiritu Santu, inti tħajja l-dinja, t-nizzim għaddis tijek, l-ismet il-koll mi kull ħazen, ġumma dijan fidik mantamenti tijek għalli għat munfirat minnek. Dan l-ħaruf Talla, dan huwa dak li jneħħidlu bit-tad-dinja, ħen jindaq u mistidna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Istentlejna b'għajnuna kbira tolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu faħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Birikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbiriku l-mulej. Roddu ħaj lill-Alla.
Bisem tal-Sir, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana li sejna waqaf magħna. Glorja lill-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima u li inti jomna li kismat tal-tana. Ġesu twitalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tija finna d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern. Kull ġunur kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħlina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti bis-mewwiet jitqaddes ismek tiġi sadnatek, ikollu trid kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima u li inti jomna għalik ismat tal-tana Ġesu twitalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tija frinna d-nubietna l-isna minn-nar tal-infern. Kull ġunur kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti bis-mewwiet tqaddes ismek tiġi saldnatek, ikollu trid kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tloparina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza mlija l-mulej miegħek birkinti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu twietalina kun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-nubietna, ħarisna minna għatu l-infern, ħolġon jurriħ kolla speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħinina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu, bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti bismawiet tqaddes ismek tiġi saltinatek, ikollu tirtint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna palma naħfru minuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu twietalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tija, frinna d-nubietna, ħarisna minna tal-infern, ħolġuna jurriħ kolla, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja, Sidna Marija, ġdim tal-assema per-ruħu l-ġisem. Missirna li inti bismawiet għaddes ismek tiġi saltinatek, ikollu tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna palma naħfru minuħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birik inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, bil-kinti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Ben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna l-kismat tartana, Ġesu t-witalina jkun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-nubitna, ħalisna minn nar tal-infern, ħolġanu l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Nikonsidraw nikontiblaw fil-ħames u l-axħar misteru minn tal-glorja, Sidna Marija ġiet kurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti misnawid qaddis ismek tiġi saldinatek, ikollu tritint kif fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina. Naddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, u l-Ben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u l-inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu t-witalina jkun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħuġġuna l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slim għalik, li kienajtu li xaħna t-tulufnati u li teva, li jek li t-nedu, aħal li kunu l-ufdana l-witta d-muħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dawk lajnejn tiegħek u tal-ħnina, u rina wara dana t-tulfnament, il-Ġesu fl-timbidek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-firma tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missina li inti bismawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikoll tritint kif is-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minuħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza minn l-mulejmijak, birek inti fost il-nisa, birek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-rwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddillu. jistruħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibdala li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddisalla. ħenna lina, Trita qaddisa għalla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Ummalla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om l-żet safja. itlob għalina, Om l-żet nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om tisħoq l-mħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir tajjeb. itlob għalina, Om ta' minn ħalaqna. itlob għalina, Om ta' minn salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba tisħoq kull qima. itlob għalina, Xebba tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok knina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma'Alla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tal-lab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kegba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-mitimbin. itlob għalina, Falax tal-ibniktin. itlob għalina, Għajbunu tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġeli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martiri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġini. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana nisna minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-użarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaluf tal-li tineħki dubit tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaluf tal-li tineħki dubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaluf tal-li tineħki dubit tad-dinja. ħenna lina, Itlobajina għaddisa ummalla. biex ikun jisoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddijatijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-mqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa. Ngawdu lejna ta' dejjem bi Amen. Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun tlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis d-demonju. Irraznu Alla, ntolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħaris tal-feddej u ħaris tal-arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħnina b'kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martiri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beat Adiodata Pisani, itlob għalina, intom qaddissin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
U Alla, l-sagrament tal-ħaġeb ħalletina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatini tolbuk li il-mister tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li bħitina l-fidwa tiegħek. Intejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sebi għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel mill-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dunno u l-Borġ. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsellmilkom.